Nin ġabru in sara blagbar ferħu ħeġġa amoru imorru sa Bethlehem liben talla farnaraw imwilet ninxteħtu fl-arb bil-qima ninxteħtu fl-arb bil-qima ninxteħtu fl-arb bil-qima dawl mi dawl ta' dejjem ġibet ixbeħiba ta' Nazaret dan tasewalla si tal-art wis-sema ninxteħtu fl-arb bil-qima ninxteħtu fl-arb bil-qima ninxteħtu fl-arb bil-qima naduraw. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisħut nixxelkom l-għodwa tajba u s-sena tajba u xekkillum it-2 ta' Jannar il-Knisja tagħmel il-festa ta' żewġ qaddisin kbar, San Basilju l-Kbejr u San Gergor Nadzjanżenu. Ħanisimgħu ftit fil-qosor fuq ħajjithom. Mela Basilju twieled minn familja Nisranija f'Ċesarija tal-Kappadoċja fis-sena 330. Tħarreġ u kiber fl-ar fuq il-Qdusija u beda ħajja teremita sakemm fis-sena 370 sar isqof ta' Belt Welidu. Ħada kontra l-Arjani li kienet ereżija tal-imżbaljat ta' żmienu u kiteb ħafna tagħlim sabiħ u ta' siwi kbejr bħalma huma fuq kollox xi regoli monastiċi li ħafna mill-irħieb tal-Lvant għadhom jimxu fuqhom sal-lum. Kien ta' għajnuna kbira għall-foqra. Miet fl-ewwel ta' Jannar tas-sena 379. Girgor imbagħad San Girgor Nadzjanżenu ukoll twieled fis-sena 330 qrib Nadzjanze ġera qatih biex jikseb l-erf. Tħabbeb ma' Basilju u ssieħeb miegħu fil-ħajja teremita sakemm ġie ordnat saċerdot u mbagħad isqof. Fis-sena 381 ħatruh isqof ta' Kostantinopli li kienet it-tieni l-ikbar belt fl-Imperu Ruman u xek. Iżda il-partiti li kienu jaqsmu l-Knisja tiegħu ġaluh iwarrab lejn Nadzjanze femmiet fil-25 ta' Jannar tas-sena 389 jew 390. Minħabba l-erf u l-ħlewwa tad-diskorsi tiegħu kienu jsebuh bħala it-teologu. Ħanitolbu l-Mulej Jeżisħuti ibierek il-Knisja tiegħu bisfijiet orri fuq għad-disejn bħalma kienu dawn iż-żewġ isfijiet kbar. Nitolbu għall-Knisja kollha fil-bidu din is-sena biex f'dan is-żmien tant ta' sfidi kbar, gwerer u firdiet anke fil-Knisja sfortunatament il-Mulej jieqaf dejjem mal-Knisja tiegħu u jsaħħaha u berika b'ħafna qaddisejn irġiel u nisa. Fiskiet nitolbu maħfra lill-Mulej għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, Mulej ħniena, iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna n-nubietna u wassanna għal ħajja ta' dejjem. Sejdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għall-erbieħ ta' ħutna Giuseppe, Giolina, Edmond u Pauline Buġejja. Nitolbu. O Alla,
Inti ddawwa lill-Knisja tiegħek bl-eżempju u t-tagħlim ta' San Bażilju l-Kbejr u ta' San Gergor Nazzjanżenu. Għamel li bl-umiltà kollha nitalmu l-verità tiegħek u nurruha fl-emejl tal-imħabba u l-fedeltà. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwan Apostlu. Eżiż, min hu l-giddieb jekk mhux min jiġħad li Ġesu hu l-Messija. Dan hu l-Antikrist li jiġħad lill-Missier u lill-Liben. Kull min jiġħad lill-Liben anqas lill-Missier ma għandu. Min jistqar lill-Liben għandu lill-Missier ukoll. Intom iżda jalla jammar fikom dak li smajtu sa mill-bidu. Għax jekk jammar fikom dak li smajtu sa mill-bidu, intom ukoll tagħmlu fiben u fil-Missier. Din hi l-wegħda li hu nnifsu għamlilna, il-wegħda tal-ħajja ta' dejjem. Ktibtilkom dan dwar dawk li jridu jqarqu bikom. Madankollu fikom qiegħda tagħmmar id-dilka li rċivejtu minn għandu u għalhekk intom m'għandkomx bżonn min joqgħod jgħallimkom għax id-dilka tiegħu tallimkom hi dwar kollox. U t-tagħlim tagħha hu veru u mhuwiex xi gidba. U la darba u hekk mela ibqgħu dejjem fih kif għalmitkom hi. U issa uliedi ibqgħu fih ħalli nkunu qalbna qawwija meta huwa jidher u ma nġarbux il-mistħija li nitwarbu minnu meta jiġi. Il-kelma tal-Mulej. L-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. L-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għannu lill-Mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjeġ tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-drieħ imqaddes tiegħu. L-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għarra fil-Mulej is-salvazzjoni tiegħu, fajnejn il-ġnus wera il-ġustizzja tiegħu, ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. L-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. L-art kollha minn tarfa għall-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lill-Mulej fl-art kollha, infexxu filena, ifirħu u għannu. L-art kollha rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Nqumu bil-wieqfa. Alleluja, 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 alleluja. Alla fl-modi kellem lill-missirijietna ħafna drabi u b'ħafna manjieri permezz tal-profeti. Issa f'dan l-aħħar żmien u kellimna permezz ta' Ibnu. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-Mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Ġwan. Glorja lilek, Mulej. Ix-xhieda ta' Ġwanni kienet dejn meta l-Lut ta' Ġerusalemm batu għandu xi qassisejn u leviti biex jistaqsuh. Int min int? U stqar bla ma ċaħad. Jien minix il-Messija. Huma reġgħu staqsewh mela min int? Int Elija? Minix qalilhom. Int il-profeta? Le weġibhom. Imbagħad qalulu mela min int? Biex nagħtu tweġiba lil dawk li batuna, min tgħid li int? U wieġeb kif qal il-profet Iżajja, jiena l-leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert, wittu it-triq tal-Mulej. Issa dawk il-messaġġiera kienu min-naħa tal-Fariżej, huma staqsewh, mela kif qiegħed tagħmmed la m'intix il-Messija u la Elija u lanqas il-profeta? Weġibhom Ġwanni, jiena nagħmmed bl-ilma,
imma f'nofskom hemm wieħed li intom ma tafuhx u li ġej warajja. Jien anqas ma jistħoq li nħoll il-qafla tal-qorq tiegħu. Dan ġara f'Betanja, in-naħa l-oħra tal-Ġordaan, fejn Ġwanni kien jammet. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir lilek Kristu. Bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna naqsam magħkom ħsieb qasir eżisħuti. F'dawn l-aħħar ġranet u xek mod speċjali fil-miliet il-bieraħ l-ewwel tas-sena l-ħadd l-għadda għamilna festa sabiħa anke tal-familja mqazza, eżisħuti li forsi ma nagħtuhiex importanza biżejjed u xek. Iċċelebrajna dawn il-ġrajiet tant sbieħ tat-twelid ta' Alla magħmul bniedem għalina eżisħuti. Infatti il-qari tal-lum jekk kienu tajtu irid wieġeb għat-tweġib għall-mistoqsija, skużawni, wieġeb għall-mistoqsija minu dak li twielet fl-ar ta' Betlem, minu? Infatti jinqeda bix-xhieda ta' Ġwanni l-Battista biex jurina minu Ġesu, u xek. Ġwanni l-Battista xin jgħidulu int il-Messija jiġħad mal-ewwel jgħid le minhiex il-Messija. Issa tajjeb inżommu f'moħħna eżisħuti li il-Lowt fit-Testament il-Qadejm u xek kienu jemnu li ġej il-Messija, però ma kunux jafu li l-Messija se jkun Alla, innifsu magħmul bniedem li bent Alla magħmul bniedem għalina. U San Ġwan jitkellem mod ċar jgħidu li int il-Messija, int Elija, għax kienu jemnu li qabel jiġi l-Messija ħajjiġi Elija, jiġi profeta kbir bħal Elija u xek li ħajjilu triq int il-profeta le minix. L-għu min int? U jagħtihom tweġiba sabiħa ħafna, jiena l-leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert. Kemm hu sabiħ dal-kliem meta nagħmluh paragun ma' kif jibda l-Evanġelju skont San Ġwan. Fil-bidu kienet il-kelma u l-kelma kienet ma' Alla u l-kelma kienet Alla. Eżisħuti. Il-kelma qed tirreferi għal Ġesu, il-kelma tal-Alla. Ġesu ma jlissinx biss il-kelma tal-Alla, imma hu il-kelma tal-Alla. X'jiġifieri? Innu taf ftit xiġri. Meta aħna ngħidu kelma x'inkunu nagħmlu, meta nitkellmu x'inkunu nagħmlu? Inkunu nesprimu il-ħsibijiet moħbija fil-moħħ tagħna. Alla sa minn dejjem kien moħbi. Kien impossibbli għal bniedem li jifhem il-Alla. Kif sa tifhem il-Alla la taraħ, la tisimgħu, huwa infinitament ikbar minna, ma stajniex nifhmuh, walla x'għamel eżisħuti. Resaq lejna biex jikkomunika magħna sar wieħed minna, xi mħabba infinita ta' Alla. U għalhekk bħal kelma u xek bħal ma il-kelma tesprimi il-ħsieb moħbi tal-moħħ tagħna u xek Alla jesprimi ruħu juri lilu lid-dinja fil-persuna ta' Ġesu. Mena il-leħen huwa ħoss. Il-kelma fija messaġġ innu taw ftit. Ġwanni qed jgħid jiena l-leħen jien m'iniex il-kelma f'kelma waħda tgħidilnu x'hekk. Il-kelma tal-Alla għada trid tiġi magħrufa mid-dinja. Qed jirreferi għal Ġesu. Jiena l-leħen ta' wieħed jgħajjad fid-deżert wittu t-triq tal-mulej. Minn qed iħejji il-triq biex il-Messija li bent Alla magħmul bniedem iwettaq il-missjoni tiegħu fid-dinja. U mbagħad iktar l-isfel. Mela kif qiegħed tagħmmet qalulu, jien nammitkom bl-ilma. Mela l-magħmudija ta' Ġwanni hija xi ħaġa li jagħmel il-bniedem. Hija bħal meta nagħmel xi dnub jiena, nagħmlu xi dnub aħna nisbaljaw u jiddispjaċina anke dik hija grazzja minn Alla ta'. Imma jiddispjaċina li dnibt. Eżisħuti, għada ma seħħitx il-maħfra kollha, għax il-maħfra hija rigal ta' Alla. Ma hemm xi ħaġa li rrid nagħmilha jien u xi ħaġa li rrid jagħmilha Alla. U xek, mela l-magħmudija ta' Ġwanni kienet xi ħaġa li jagħmilha l-bniedem. Jinżel fil-Ġordan, pereżempju, u xek, biex juri li jiddispjaċih ta' dnubu. Però baqa l-iktar ħaġa importanti, il-grazzja tal-maħfra li taslinna permezz ta' Ġesu biss. Ġesu biss jista' jaħfirhom id-dnubiet, Ġwanni ma jistax jaħfir id-dnubiet. Għalhekk huwa leħen, il-leħen mingħajr il-kelma x'inhu? Huwa xi ħaġa vojta, huwa l-leħen mal-kelma mbagħad li jieħu s-saħħak ukoll il-magħmudija ta' Ġwanni waħedha mena l-parti tal-bniedem li l-bniedem jiddispjaċih biss li dineb mija xejn il-maħfra tittingħata bħala rigal minn Alla.
U dan jurina żisħuti kemm wiblaħ dak il-bniedem li jgħidu mela għandek bżonn tmur tqer biex jinħafrulek nubietek. Titlob maħfra waħdek, tkun għamilt il-parti tiegħek, ma tkunx ħallejt lil Alla jagħmel il-parti tiegħu, Alla il-parti tiegħu irid jagħmilha. Ma qalilna kif irid jagħmilha żisħuti fis-sagrament tal-qrar. U għalhekk ħa nagħmel appell minn hawnhekk. Dawk fostna dawk li qegħdin tisimgħuni żisħuti li forsi għall-miliet l-ewwel tas-sena ma rsaqniex għall-qrar. Qatt mu tarta. Ejju nfittxuh das-sagrament biex aħna nkunu għamilna l-parti tagħna u l-Alla nħalluh jagħmel il-parti tiegħu biex hekk ta' bilħaq nesperjenzaw il-grazzja tal-maħfra li waslet ilna permezz ta' Ġesu. Hija grazzja kbira u tal-għaġeb li min iduqha eżisħuti ma jistax jgħix mingħajrha mbagħad għax hija grazzja wisq sabiħa, grazzja tal-għaġeb, grazzja li ttina l-paċi tal-qalb li jdnub ikun serqilna u li d-dinja ma tistax tagħtilna lura. Ejju għalhekk nitolbuh bil-qalb il-mulejta li jagħtina l-grazzja li ta' bilħaq dan il-messaġġ, din il-kelma li waslilna Alla permezz ta' ibnu li huwa il-kelma nilqewwa u ngħixuha kuljum ta' ħajjitna. Amen. Jogħġobkom nqummu bil-wieqfa. Aħna nroddu ħar lil Alla llum għall-erf u l-qdusija li bihom żejjen lil San Basilju u lil San Girgor Nazzjanżienu biex iwasslu lil ħafna sewwa ta' Alla, nitolbuh iwettaq ħajjitna fis-sliem u jeħlisna minn kull tagħlim qarrieqi. Agħti mulej l-erf u l-qawwa lill-ministri tal-Knisja tiegħek mod speċjali l-isfijiet tagħna biex jgħalmu l-verità tal-fidej bl-istess ħeġġa li bija San Basilju u San Girgor xandru fi żmienhom il-veritajiet tal-fidi nisranija. Nitolbu żomm ħieles il-poplu tiegħek illum minn kull tagħlim li mhuwiex l-Evanġelju ta' Kristu, kif bil-kelma u l-kidba ta' San Basilju u San Girgor ġibt fix-xejn it-tagħlim qarrieq li kien qed jixteret fi żmienhom. Nitolbu wettaq bil-grazzji tiegħek lil dawk kollha llum ukoll qed iħallu d-dinja biex jgħixu ħajja ta' talb u ta' perfezzjoni skont ir-regola ta' San Basilju li San Basilju kiteb għal min irid jgħix ħajja perfetta. Nitolbu ismana. Ilqa ir-ruħ għażiża tal-qaddejja tiegħek ħutna li għal-jum qed noffru s-sagrifiċċju tal-quddiesa u taħutna l-mejtin kollha fis-saltna tiegħek biex jitennew bik għal dejjem. Nitolbu għatina li nkunu nixbħu lil San Girgor fl-imħabba tiegħu għall-erf tal-ħwejjeġ tas-sema u fil-ħlewwa ta' kliemu ma' kulħadd. Nitolbu ismana. Eżis ħuti nkomplu nitolbu għax-xita ta' hekk nafdaw dit-talba tagħna għażiża fidejn l-om tagħna tas-sema din l-art tagħna li l-sena wara oħra issa qiegħda tbagħti minn nixfa. Om tagħna Marija int biss issa tidħol għalina u żgur li t-talba tiegħek ibnek ma jiġħadiex. Nitolbu għal paċi fid-dinja eżis ħuti u l-istess nofru t-talb tagħna fidejn l-om tagħna tas-sema. Nitolbu għalikom eżis ħutna anzjani u morda li ssegwu dil-quddiesa, anzjani morda u persuni bi bżonnijiet speċjali li ssegwu dil-quddiesa mill-mezzi permezz tal-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali tagħna. Nitolbu għalikom eżis emigranti li ssegwu dil-quddiesa, hekk nitolbu għalikom li tieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli għal dawk kollha li għaddej minn xi mument diffiċli bħalissa fil-ħajja, u speċjali xi mart mentali, xi depressjoni, jew xi challenge ieħor tal-ħajja eżis ħuti. Ejjew ma naqtgħux qalbna. L-iqtiħad ta' qalb eżis ħuti dejjem tentazzjoni ta' qatt ma tiġi minn Alla. Ejjew nafdaw f'Alla u nagħmlu ħelitna u ngħinu li xulxin nħobbu li xulxejn. Għax fejn hemm il-qawwa tal-Alla, fejn hemm irida tajba, fejn hemm l-imħabba, l-ebda problema m'għandha tkissirna. Ma l-problemi huma challenges li bil-qawwa tal-Alla u bl-imħabba ta' xulxejn għandna naffruntawhom u nirbħuhom bil-qawwa tal-Alla. Ejjew fiskiet noffru lil mulejjiet talba personali tagħna. Mulej Alla li tista' kollox il-qattalb li qed nagħmlulek illum watina l-grazzja li nkunu ħerqana biex nitalmu l-verità tiegħek u nuruha fl-emil kollu tagħna bi Kristu Siedna.
Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Mill-misteru dan il-mawbit konna sem fin-natura divina ta' Kristu kifu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmejn. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbejt li qegħdin nofrulek frott tad-dielja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Naddafni Mulej minn żuniti u d-nub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' Mulej is-sagrifiċċju li l-poplu tiegħek se joffrilek f'ġieħ San Basilju u San Girgor biex ikun ta' glorja għalik u ta' fejda s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Nerfew lubna l-fuq. Niżu ħajr lil Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fit-tifkira ta' San Basilju l-Kbejr u San Girgor Nazzjanżenu, int qawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tagħhom, issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li huma xandru u tilqa' t-talb li jagħmlulek għall-ħarsin tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħejr u ngħidu bla eda: Qaddejs, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smewiet. Imbierek minn ġej fisem il-Mulej, Osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddejs tas-sewint Mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam tar id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmejn kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek Mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, noffrulek Missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra x'oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar Mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, mod speċjali llum qegħdin nitolbu għall-erbieħ ta' ħutna Giuseppe, Giolina,
Edmond u Pauline Buġejja. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza, Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija stimula dal jien trid fija, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubiet tad-dinja. Ħaruf Talla. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem għad-dejs tiegħek, eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidej lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħenjejn dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej ma jistħoq li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi jitrabba. O Ġesu ħelwa tarbija, ejja twieled ġewwa fija. Ġesu tfajjel frott li mħabba, twieled f'qalbi miegħi jitrabba. O reħelu tal-imħabba, il-qalb tiegħi bihek tixxabba. Ejja u Alla f'eddej tiegħi jistri
f'qalbi jotmi O Ġesu ħelwa tarbija ejja twieled ġewwa fija Ġesu tfajjel frott li mħabba twieled f'qalbi miegħi trabba Kemm jintħelu Ġesu tiegħi kemm nixtieq inħadnek miegħi ħarstek ħelwa tieħdi bdija li l-qalb tiegħi b'ferħ timlija O Ġesu ħelwa tarbija ejja twieled ġewwa fija Ġesu tfajjel frott li mħabba twieled f'qalbi miegħi trabba Ejjew ngħidulu grazzi bil-qalb eżisħut il-mulej għal din l-Ewkaristija llum il-ħames ukoll ifakkarna l-jum li Ġesu tagħna dan is-sagrament tant għażejs, ngħidulu grazzi bil-qalb u ngħidulu aħfrinna mulej għalkemm il-darba forsi ma napprezzawx tant doni li inti tagħtina. Nqumu bil-wieqfa u ngħidu bil-qalb. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla, waħfirli Sinjur Alla. Grazzi Sinjur Alla. Waħfirli Sinjur Alla, nitolbu. Irċevejna mulej is-sagramenti tas-sema fit-tifkira ta' San Basilju l-Kbejr u San Girgor Nazzjanżenu għamel li naraw flena ta' dejjem il-ħwejjeġ qaddisa li f'din id-dinja niċċelebraw taħt il-velu tal-misteru bi Kristu Siedna. Ħanejdu flimkien tliet Ave Marijiet fġieħ 3 ijiem li l-ġisem Tomna Marija dan fil-qabar iżisħuti. Nixtieq ngħidulhom hekk għadna qed nibdew dis-sena l-ġdida biex il-mulej noffrulu hekk dak kollu li sejrin ngħaddu minnu matul din is-sena. Nitolbuh irressaqna dejjem aktar lejh, nitolbuh qaddisna jagħmilna dejjem aktar nixbħu lilu hekk kif isser x'hekk nixbħu lil Ġesu. Nafdaw din it-talba tagħna f'idejn l-Om tagħna tas-sema. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imberek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalif did-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pino Sultana tal-familja, ħarġtek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom il-kol. Dinni la tibki xi iżjed ninni Ġesu bandi ħallina l-biki għaxana nidimmi ejjew ja anġli mis-sema mija taraw lil min ħalaqkom bambin ġewwa l-fisqija ninni la tibki xi iżjed ninni Ġesu bambin ħalli
halin على بيكي عشانا ميدم بي أيه وترى وباينيكم لله الله كبير تلهني